Id-droga iħazina u għallura l-impentana għandu jkun fuq azzjoni kontra traffikar ta' droga fil-waqt li l-vitmi ta' droga jina taw l-opportunitajiet meħtieġa biex jħorġu mill-vizzju tal użu ta' droga. Dan għallu l-kap tal-Partit Nazjonalista Simon Vudottili, v li bihġab fit-mima konferenza organizzata mil-Movement Zaza, Partit Nazjonalista li matula ġit diskussa r-reforma fil liġi dwar id-droga. Li natu sinjal li droga iħazina? li namlu impens ħieħ biex nifukaw fuq azzjoni aktar effettiva fuq it-traffikar, li nipjanaw nwet u ħidma pratika biex dawk li jużawa joħorġu mill problema u fl ħarnet li nwet u il-mira importanti li naqsu l-ħsara kem nistaw li l-dawk li kun smawa, li l-dawk ribom, inklusi l-familjari taħħom, -ha u li s -so in-ġenerali b'mod kollettiv. Simon Buzutti l-qal li huwa tajjeb ħafna lis-soċjetà tinsab f'mument ta' riflessjoni dwar it-triq il qudiem f'dan l qasam fil-waqt li qal li l-Istat għandu jikkollabora mal-għaddiet non bil bilan li r-rizorsi disponibli l-frott. Simon Buzutti l-fisser kif għanda sir biex naraw li l-konsegwenzi ta' droga jonqsu saħaq li l-ħabs mhuwiex is-soluzzjoni għal-vitmi ta' droga. L-esperjenza kif is-semma ta' ħafna pajjiżi li provaw jindirizzaw il-problema ta' droga bċertu ħruxija. Turina li d-detenzjoni ta' min id-droga hija produttiva Studji juru li fid-detenzjoni jiltaqgħu ma' aktar u mhux ma' anqas droga. U li meta joħorġu mid-detenzjoni jaqgħu fi problemi akbar mhux anqas. Il-kap tal-Partit Nazjonalista fil-diskors tijaw il-refera traffikanti ta' droga fejn li jinsab ottimist li l-forzi tal-ordni jistaw jiffukaw ħafna aktar fuq il-traffikar hidma li għanda timxi qid fit ma' riforma fil-liġi dwar il-droga fil-waqt li jenfasizza il-bżon li nappoġjaw li l-vitmi ta' droga. Għandom bżon lajnuna u u Għaw nirridu bħala soċjeta natu messaċ importanti u koll il l-dawni z-zazax aħna għanna fiduċja fikom. U intom u koll Irriti kolkom il-fiduċja fi kom infuskom. Matul il-konferenza tkellmu kol numru ta' esperti fil-qasam, ipparteċipaw kol numru ta' personi li attendew għal-konferenza, kifu kol personi li għaddew minn esperienzi fl-użu ta' droga.